Il-kap nazjonalista Bernard Grek kompla fejn ħalla l-ġumma li għaddit brabta l-inizjattiva tal-gvern favur stabilta fil-prezzijiet tal-ikel. Danek kif intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazjonalista l ħad fil-ħodu kompla jenfesċi kritika din l-inizjattiva importanti. Prova IFTM biex dawna jżommu l-prezzijiet et jajdinna stabli et jajdinna. Grek kamel dan propju sabatijim wara li dan it telet pat soċjali fl-axħar snin id-deskriviħ bħala tfarfir ta' żeba għet jiprofa jikkumbatt il-problema tal ta' ġoddar. taġoddar. Inaħħi ta' taż-zeba u jirġi fuq. fuqu. Ek għet il-gvern. id ta' grek fuq l-inizjattiva stabbilta' fil-prezzijiet tinaqat ma' dik ta' deputat nazjonalista Evan J. Bartolo li rewaħ politika ta' dweja kontra l-inizjattiva li ġabet stabilta fil-prezzijiet tal-ikel. L-onorevoli Silvio Xkembri, et iħabbad bid-bib, et jitkellem ma' negozjanti li jimportaw l-ikel. Għalfej, għaxet juhu inizjattiva biex jara kif sejraħqas il-ħajja. Ma tistax istax barra u li l negozjant tajdlu għarax xħat għamel raħħas il-prezzijiet, mela waqt li kollu xħet jola, et najdulu raħħas il-prezzijiet. Den anke jek wara Bartolo ċaħat li għal dan l-istess klim ma' ġurnalista dan l-istazzjon. Revoli, mill-ġdid, sa' sejt pressjoni kam il-ċpressjoni fuq supermarkets u intet tek kara b'kelma, ma' tistax toħroċ barra u l-negozzjant tejd l-għara s-set għamel ħatraħas il-prezzijiet dan, għadek iżom l-istess pozizjoni. Għandek l-assolut. Intant il-kap nazjonalista Bernard Grek sostna l raġunijiet wara z-zida fl-inflazzjoni u ma' skużi mil-gvern. U kien iġib skużi għax imħabba l-gwerra, għax minħabba l-Covid, ma' nafx ġab skużi ma dan kollu lan qaslaħ u għaddew ftit minuti li ma kontradixxix dak li kien għadu kif qal. U mela ma jkunx raġunijiet internazzjonali għalfejn jolew il-prezzijiet.